Permezz ta' artiklu fuq it-Times, il-kandidat nazzjonalista Angelo Mikallef giddeb l-argument li għamlu l-avukati tal-partit tiegħu u lil Marlin Farrugia li fil-qorti kienu sostnew li ma jeżistix it-tielet partit fil-Parlament Malti u li Farrugia hi ħaġa waħda mal-Partit Nazzjonalista. F'artiklu bit-titlu Straying Away from Orange, Mikallef jgħid ċaru tont li l-Partit Demokratiku mhuwiex xi fera tal-Partit Nazzjonalista, anzi huwa partit separat mill-Partit Nazzjonalista. Dan il-kliem miktuba mill-penna ta' Angelo Mikallef, kandidat xlokkaj ferm Ripu Leali lejn il-kap caretaker Simon Buzzuttil, juru biċ-ċar kemm fil-qorti l-Partit Nazzjonalista u Marlin Farrugia taw stampa boħra. Iżda it-trikki trakki fil-Partit Nazzjonalista u l-Partit Demokratiku mhux qegħdin biss fiħdanhom imma anki bejnietom biex komplu jagħtu raġun lil min sejħilhom bħala l-koalizzjoni ta' konfużjoni. Fuq it-Times, Angelo Mikallef kompla jieħu daqqat tabla ħabel kontra Marlin Farrugia li flimkien ma' sieħeb tagħha ħadet żewġ siġġijiet lill-Partit Nazzjonalista fil-Parlament. Saħaq li Marlin Farrugia ma tistax taspira li toħroġ għall-kap nazzjonalista meta qiegħed tifforma parti minn partit ieħor. Bla dubju b'kitbietu Mikallef kienet jagħti tumakka lil Marlin Farrugia li umiljat lill-Partit Nazzjonalista tul it-tellieqa għall-kap. Dan hekk kif Farrugia kienet sostniet li l-erba' kandidati għall-kap tal-Partit Nazzjonalista huma kollha non-starters, filwaqt li appellat biex jerġgħu jiftħu l-proċess għall-elezzjoni għall-kap.